Fil-Kuba l-Pulizija arrestat 20 attivisti li ħarġu jipprotestaw ġimgħa biss qabel iż-żjara fil-pajjiż tal-Papa Benedittu Sittax. Id-dimostranti qed jitolbu għal ħelsien ta' priġuniera maqfula fuq raġunijiet politiċi. Min-naħa tiegħu l-Gvern Kuban sostna li dawn id-dimostranti huma mħallsa mill-Istati Uniti biex jimminaw ir-Rivoluzzjoni Kubana. Id-dimostranti mistennija jissuktaw bil-protesti tagħhom anke l-ġimgħa d-dieħla waqt li l-kap tal-Knisja Kattolika ikun qed iżur il-pajjiż. U jekk f'Malta llum it-19 ta' Marzu hija festa pubblika għal raġunijiet differenti, anke fl-Awstralja qed jiċċelebraw. Waħda mill-iktar strutturi popolari fil-pajjiż jiġifieri Sydney Harbour Bridge propju llum jagħlaq 80 sena. Il-pont twil iktar minn 1100 metru ħa kważi 10 snin biex jinbena u kien inawgurat uffiċjalment nhar it-19 ta' Marzu 1932. Ponti li fil-bidu tiegħu kien jara mal-11,000 vettura jaqsmu minn fuq kuljum. Illum mal-160,000 karozza ta' kuljum jaqsmu minn fuq is-Sydney Harbour Bridge. Magħruf mad-dinja kollha l-aktar minħabba l-lob tan-nar fl-ewwel tas-sena, eluf ta' turisti jżuru din l-istruttura mhux ħafna l-bogħod minn Sydney Opera House.